Il-Karnival ħaj iktar minn qatt qabel. Fil-fatt din is-sena fil-Karnival Tas-Sajf se jikkompetu 11 karru ta' kwalità għolja flimkien mal-ġostra, numru ta' skejjel ta' sfin u se jsir f'żewġ lokalitajiet, Buġibba u il-Ghajn. F'konferenza tal-aħbarijiet tħabbar kif il-ġimgħa u s-Sibt 19 u 20 ta' Wissu, il-Karnival se jkun iċċelebrat f'Buġibba u l-Qawra permezz anke tal-ġostra u mbagħad il-karrijiet jinżlu lejn Marsa Skala għad-defilé tal-ħadd. Is-Sindku Skalin Mario Kalleja sostna li din hija ħolma li saret realtà, anke grazzi għal ħidma ma' diversi entitajiet u l-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar. Din hija prova oħra li naħa tisfel ta' Malta mhux minsi. Jiena nemmen li attività bħal di se tattira ħafna nies, attività li aħna konna tista' tgħid bilanċ għaliha. Kuntentissima ħafna il-Kunsill qabel unanimu fuqha, in-nies il-kummerċ, il-negozjanti, jiġifieri tista' tgħid li xi ħaġa pożittiva, it's a win-win situation. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici tenna li jagħmel żball min jinjora l-valur kulturali tal-Karnival. Karnival li issa qed jissaħħaħ anke fis-sajf f'dawn iż-żewġ lokalitajiet. Karnival li huwa fi stil tradizzjonali Malti u li għandna nożżuh u nagħmluh iktar rilevanti kif se jsir bil-proġett tal-Villaġġ tal-Karnival. Min-naħa tiegħu id-direttur artistiku tal-Karnival Jason Busuttil innota il-livelli qed jola anke permezz ta' kollaborazzjoni bejn artisti u dilettanti tal-Karnival. Allura tidħol element ukoll ta' nies artisti li amalgamaw daw in-nies, allura l-prodott qed jitjieb. U diet awgura tajjeb għall proġetti li għandna fil-futur, ġifieri kulħadd jaf il-famuż villaġġ tal-Karnival li da ħajkun qed joffri mhux biss Karnival imma ħajkun letteralment festa ta' ħafna kulturi ta' arti, jiġifieri u le mhux biss li tiġi u tifraħ fil-Karnival tara x-xogħol u tapprezza x-xogħol.